Fl-aħħar 3 xhur tas-sena pajjiżna rreġistra żieda ta' aktar minn 2% fl-għadd ta' passiġġieri bil-cruise liners meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn Ottubru u Diċembru li għadda żaru pajjiżna iżjed minn 191,000 passiġġier. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll matul dan il-perjodu daħlu pajjiżna 95 cruise liner. Matul dan l-istess perjodu 641 passiġġier żaru lill-Gżira Awċija. Is-suq Taljan kien l-ikbar wieħed segwit minn dak Ġermaniż u Ingliż. Iċ-ċifri juru wkoll matul is-sena li għaddiet ġie reġistrat tnaqqis żgħir fl-għadd ta' passiġġieri li waslu Malta bil-cruise liners. Moa News il-kap eżekuttiv ta' Valletta Cruise Port Stephen xwiereb saħaq li dan it-tnaqqis kien dovut għal kanċellazzjonijiet fl-aħħar ħin minħabba il-maltemp. Kien dovut għal xi kanċellazzjonijiet li kellna s-sena l-oħra minħabba maltemp fil-Mediterran. Però din hija realtà ġdida li qegħdin niffaċċjaw. Mir-raġuni prinċipali għal l-istaġun tal-cruising issa żdied kompla jitwessek f'iktar xhur bħalma qed tara llum stess warajja għandna cruise line fil-port. Iżda l-2019 mistennija tkun storja kompletament differenti hekk kif mistennija żieda qawwija fil-wasliet li se jaqbżu 800,000 ruħ. Is-sena 2019 ħad tkun waħda rekord għalina, l-ewwel darba li ħanaqbżu 800,000 moviment ta' passiġġieri fil-fatt suppost għandna 830,000 passiġġier li huwa figura verament sabiħa u l-ewwel darba li ħanilħu dan in-numri. Dawn il-passiġġieri mistennija jaslu fuq 360 cruise liner, jiġifieri żieda fuq is-sena li għaddiet. Dis-sena jitlu ma' 360 cruise liner. Interessanti wkoll li ħajkolna it-tielet home port operation fejn vapur jibdew jispiċċa minn Malta. Issa ħajkolna dat tip ta' operat kun nhar ta' ħamis il-ħadd u f'perjodu ta' sena ħajkolna wkoll operat bħal dak nhar ta' tnejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.